F'Malta hawn 237 tifel u tifla li bħalissa qed jgħixu b'fostering għand familji li fetħulhom il-bieb biex jagħtuhom ħajja aħjar u ħafna mħabba. Iżda fadal tfal li għadhom jistennew familja li taċċetthom. Tkellmet dwar dan f'kuxjenza id-direttur għal kura alternattiva Remenda Grek. Aħna bħalissa għandna bejn wieħed u ieħor 50 tifel u tifla illi qed jistennew li jingħaqdu ma' familja. Li jkollok tifla ta' 8 snin illi tmur iżżura f'post illi qed irabbuha b'ħafna għoża u b'ħafna mħabba, imma mhuwiex familja, u tħares lejk u tgħidlek sibt li familja għax jien nixtieq nidħol ġo familja. Is-Sinjura Grek qalet li minkejja li meta tfal jgħixu f'istituzzjoni jgħixu f'ħafna għoża u mħabba, il-fostering huwa opportunità biex dawn jgħixu f'ambjent ta' familja. Qed nitkellem fuq trabi, ġifieri jkolli trabi ta' ftit sigħat, trabi ta' ftit jiem, għal tfal li għandhom 4 snin, 5 snin, 8 snin, illi għadhom qed jittamaw illi xi darba xi ħadd ħajiftaħ dak il-bieb u jilqaħħom ġod-dar tagħhom. Samantha Paċ Kazan qalet illi 7 snin ilu kienet f'xifer il-mewt u minħabba fekk tkun sitwazzjoni diffiċli li jkollha l-ulied. Iżda llum hija foster carer ta' tfajla li hija l-mimmi tajnejha. Fl-2018 anka kont l-emerġenza minħabba li ċartit li l-aorta. So jisu wara dik l-esperjenza speċjalment għaliex ukoll kienet sitwazzjoni ta' ħajja jew mewt. Bidlet li ħajta ħafna qalmitni ħafna. Ovvjament anke minħabba x-xogħol tiegħi minħabba l-istudji tiegħi diġà kont konxja ta' ċertu sfidi soċjali. U inti stajt lift ħajtek, jiġifieri qed tgħix ħajja sabiħa ħafna bħala omm ukoll. Magħha, imma wkoll nitalmu ħafna minn xulxin. Min jixtieq li jkun foster carer jista' juża n-numru 1778 u hemm ukoll paġna fuq Facebook Fostering Service Malta.